Is-settur marittimu u wieħed kompetittiv u għalhekk għandu bżonn ħaddiema tal-ħiliet apposta. Dan kien wieħed mill-aspetti li ġew indirizzati waqt workshop organizzat mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ħiliet li għalih attendew nies fis-settur bilan li ssir konsultazzjoni għal ħiliet li hemm bżonn issa u fil-futur f'dan il-qasam. Qed naħdmu firxa wiesa ta' entitajiet anke mis-settur privat, naħdmu direttament mal-Transport Malta u mal-OECD biex naslu għall-ewwel strateġija nazzjonali għall-ħiliet li basically tassigura li pajjiżna meta jkun qed iħares lejn l-opportunitajiet li qed iġib miegħu fil-futur, partikolarment fis-setturi tal-green u d-digital economy, ikun ippreparat biex jieħu il-massimu possibbli. Il-Ministru tal-Edukazzjoni Clifton Grima għalli dawk involuti f'dan il-proċess ta' konsultazzjoni għandhom viżjoni komuni, dik li jibnu strateġija ta' ħiliet li se twassal lil Malta l-futur. Għalli llum iktar minn qatt qabel l-edukazzjoni trid timbenna fuq pedamenti b'saħħithom u li adattaw għal bidliet fil-futur. Clifton Grima semma 4 pilastri li huma dinamiżmu, inklusività, kwalità u ħarsien xieraq tan-nies u s-soċjetà. Sostna li bħala ħiliet importanti ħafna lil pajjiż ikun jaf dawk li huma l-ħiliet meħtieġa għas-soċjetà. Ħiliet li qali ħarsu lejn dawk li huma realtajiet ta' pajjiżna llum imma anke dawk li huma l-opportunitajiet jew sfidi li pajjiżna jista' jħabbat wiċċu magħhom fis-snin li ġejjin. Il-Ministru Grima qal għal daqstant li tidher din il-kollaborazzjoni bejn il-Kunsill Malti għall-Ħiliet, Transport Malta u anke l-OECD hija eżempju ċar ħafna li din il-ħidma setgħin biex tattira aktar nies lejn setturi bħal dak marittimu.